Skont il-Ministru Owen Bonnici, ix-xandir tal-Istat qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna u ċerta kritika li ssirlu hija inġusta. Hekk qal il-Ministru responsabbli fost oħrajn mill-PBS waqt li l-intervistat minn Andrew Azzopardi fuq Radio 103 fejn anke prova jbenġel il-kritika dwar kemm ix-xandir tal-Istat huwa imparzjali. Il-PBS għandu potenzjal enormi qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna. U naħseb li ċertu kritika hija unfair ħafna. Għaliex kif ħadd kejjel il-bilanċ. Il-bilanċ ħanoqogħdu nkejluh bin-numri mela ngħidu kemm il-darba der Gianni Borġ u kemm il-darba der Peppi Borġ ħanoqogħdu ngħidu. Kemm ilu l-Labor fil-Gvern, ix-xandir tal-Istat kien ikkritikat minn diversi setturi għal ta' deċiżjonijiet partiġani li ttieħdu biex ikun aġevolat il-Labor. Fost l-oħrajn, il-Kamra tal-Aħbarijiet ma' rapportat xejn dwar skandli politiċi fil-Gvern Laburista jew attivitajiet ta' qdiet li waslu messaġġ ta' kritika kontra l-Gvern. U l-PBS saħansitra spiċċa anke ċensura kliem il-Papa Franġisku meta tkellem dwar il-korruzzjoni. Barra minn hekk programmi ta' ġrajiet kurrenti bħal Xarabank għalaw id-daqqa tal-mannara mill-Gvern u ma tħallewx ikomplu jixxandru minkejja li f'dan il-każ kien l-aktar programm segwit għal diversi snin u laqat ma nstab ħati ta' żbilanċ. Dwar dan il-Ministru Owen Bonnici ma ħassux komdu jiddefendi lil Prim Ministru tiegħu li kien ilu jrid aċċett Xarabank saħansitra sa minn qabel ma kien għadu laħaq lider tal-Labor. Ma nistax ninjora realtà. Realtà li qed jitkellmu n-nies dwarha, realtà li rajta jien u realtà li naħseb ilna nitfawwa taħt it-tapit. Jiena pereżempju nsaqsi kif programm prime time li ilu jixxandar 23 sena. Iżda skomdu dwar dan kollu, il-Ministru Owen Bonnici qal biss li hu mhux se jindaħal fl-iskeda li jmiss. Imma pereżempju biex neħa Xarabank kien hemm involviment tal-Gvern. Jiena li ngħid huwa li assolutament jiena u l-iskeda li jmiss aħna ma nidħlux. Mistoqsi dwar battibekk kbar li hemm fil-PBS bejn iċ-ċermen eżekuttiv tal-kumpanija u l-kap tal-aħbarijiet Norma Saliba. Battibekki li qed jaffettwaw anke l-ħidma tal-ġurnalisti tax-xandir tal-Istat. Owen Bonnici qal li mhux konxju b'dan filwaqt li għażel li la jinten u laqqas ifuħ meta qal li t-tnejn huma kompetenti ħafna. Kemm il-kap Executive Chairperson u min imexxi il-Kamra tal-Aħbarijiet huma nies kompetenti immens. Sa dan it-tant bħala l-Ministru responsabbli wkoll mill-Kultura matul il-programm Owen Bonnici irrikonoxxa li l-Gvern għadu lura mill-weda li kien għamel mad-dilettanti tal-Karnival li jiddedika żona lihom meta ammetta li l-proċess għaddej bil-mod ħafna u stqar li jridu jafsu l-gass.